Dan l-attakki koordinat sar biex ixewwex lil poplu ħalli ma jattendix għal festa ta' San Pawl. Ekstqar l-arċipret tal-parroċċa ta' San Pawl nawfragu fil-Belt Valletta, Father David Cilja, wara sensiela ta' attakki li saru kemm fuq il-parroċċa kif ukoll fuq nies varji li jtellaw il-festa ta' San Pawl fil-Belt Valletta, attakki li fil-qalba tagħhom kien hemm il-Midja Laburista. Fil-fatt is-Super One ħareġ b'sensiela ta' attakki fuq il-festa ta' San Pawl u l-kleru tal-parroċċa sa' artiklu jattakka l-Viċi Arċipret David Torpiano propju fil-ġimgħa tal-festa. L-Arċipret tal-parroċċa ta' San Pawl nawfragu stqarr li ħassu diżappuntat ferm li sar bojkott mis-Sindku Laburista l-ġdid Olaf McKay li kien l-ewwel sindku fl-istorja tal-Kunsilli li ma attendix għal pontifikal solenni u għall attivitajiet l-oħrajn tal-festa. Father David Cilja sostna kif l-aġir tas-sindku u l-aġir ta' dawk li attakkaw il-festa huwa tal-mistħija għaliex flok jixprunaw laqda qed ikomplu jiżraw żerrija ferm perikoluża. L-Arċipret tkellem ukoll fuq ix-xogħol li hu meħtieġ rigward ir-restawr fuq il-faċċata tal-kolleġġjata u li matul is-snin saru attentati sabiex il-proġett jiġi mtawwal. Dwar dan il-proġett hemm appoġġ totali mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt Valletta u stqarr li l-Kunsill Lokali tal-Belt Kapitali għandu jinsa differenzi u jaħdem biss sabiex jippreserva dak il-ju tal-Beltin fil-waqt li dejjem jixpruna laqda. L-Arċipret David Cilja għalaq billi ringrazzja lil dawk kollha li kienu ta' spalla għalih fil-waqt li reġa' appella sabiex l-ebda festa reliġjuża f'Malta ma tingħata timbru jew kulur jew inkella tieħu xi trattament inqas minn ħadd ieħor.